Nilqawkom għal programmi ieħor tal-lum ta' Malti Kulturali. Illum ħankunu qegħdin nitalmu fuq post ta' interess li sfortunatament ma tantx jafu nies dwaru. Dan il-post jinsab ġewwa l-Mellieħa u jieħu l-isem ta' Wied Musa. Hawnhekk magħna fl-istudio għandna lil Mario Coleiro. Grazzi Mario tal-li l-qajt is-sidina tagħna. Grazzi tal-istedina. Għal min mhuwiex familjari ma' Mario, Mario huwa studjuż tal-istorja u hekk jaf informazzjoni fuq Wied Musa. Mela, ngħaddu għall-ewwel mistoqsija. Kemm ilu l-inbena dan il-post? Mela, hemmhekk propjament inbniet bħala batterija ta' difiża u nbniet bejn l-1714 u l-1716, ġifieri ħadet madwar sentej biex kienet lesta mill-bini. U x'kienet ir-raġuni oriġinali tal-fejn inbena ġifieri? Hija kienet batterija ta' difiża, kienet tifforma parti mid-difiża li kienet tipproteġi il-kanal ġifieri il-baħar bejn Kemmuna u Malta. Nafu li fuq Kemmuna hemm oħra simili l-batterija ta' Santa Marija, allura bejniethom iż-żewġ batteriji kienu jistgħu jiddefendu din il-biċċa baħar u dak kollha li jkunu qed ibaħħru hemmhekk. Interessanti ħafna. U hemm xi ismijiet oħra li jirreferu għal dan il-post? Hawn min isejħilha l-batterija ta' Swatar ukoll. Però iktar magħrufa bħala Wied Musa jew tal-Marfa, għas-sempliċi raġuni li hemmhekk hemm id-daħla tal-Marfa fejn qabel kien jidħol il-vapur ta' Għawdex, allura magħruf iktar b'dak l-isem. Ġejt. U tista' taqsam magħna s-sinifikat tal-istorja rigward dan il-post? Kif għadna dik kienet batterija li inbniet fi żmien il-kavallieri, però mbagħad biż-żmien ma baqgħetx tintuża u kienet inbidlet żmien wara ġifieri inbidlet f'lukanda. Il-Marfa Palace Hotel li għal-żmien li kienet lukanda fiha, it-turizmu ma kienx dak tal-lum, allura kien turizmu sempliċi, turizmu żgħir, l-industrija tat-turizmu, allura kienet lukanda ċkejkna u kienet importanti għax kienet viċin il-post minn fejn jitlaq il-vapur ta' Għawdex. U ma diċ tintuża ġifieri? Le, l-lum il-ġurnata sfortunatament hija abbandonata. Istra. U bħala ġifieri post għadhom jutilizzaw ġifieri għal xi ħaġa oħra? Le, l-aħħar li kienet użata pjuttost kienet qed tkun użata b'mod abbużiv u kien żviluppa xi nar ġo fiha ma mbagħad la darba ġiet żgumbrata ma baqgħetx tintuża. Kif għadlek sfortunatament ma tantx tinstab fi stat tajjeb illum il-ġurnata. U kien hemm xi avvenimenti importanti relatati mal-bini? Bħala batterija għalkemm aħna imbnew ħafna minnhom daw il-batteriji, però ftit li xejn ġew użati għax il-fatt li d-difiża tal-kavallieri kienet b'saħħitha ħafna, allura ftit li xejn saru attakki. Fil-fatt wara l-assedju il-kbir u meta kien hemm l-invażjoni tas-seklu 17, ftit li xejn saru attakki, allura prattikament ma ntużawx, però dew xogħolhom għax kienu jbeżżaw lin-nies jersqu lawwu. U ġifieri x'kien l-irwoli ta' dan il-post? Kien difiża, l-idea ta' żmien il-kavallieri kienet li taqta' qalb dak li jkun jattakkak. Ikollhom ħafna fortizzi biex dak li jkun jaqta' qalbu jattakka. Ara fil-fatt irnexxielhom jaqtaw qalbu mhux qatt ma ġew attakkati kif suppost. U kif dan il-bini storiku jinkontribwixxi mal-identità tal-lokal? Fil-fatt, il-fatt li meta saret lukanda semmiet il-Marfa Palace Hotel jindika li l-żona ġew kemm hemmhekk huwa parti mill-Mellieħa, però magħruf bħala l-Marfa. Allura anke l-lukanda li semmit hemmhekk issemmit għall-isem tal-post biex tkompli tagħti identità il dik il-parti, speċjalment il-fatt li kien jitlaq il-vapur ta' Għawdex mill-viċin. Istra. U ilu ġifieri dan. Iżgur, qabel sar il-mol taċ-Ċirkewwa, l-mol tal-vapur ta' Għawdex kien il-Marfa. Hija ftit metri l-bogħod minn fejn hemm din il-binja. U tnejdu 40 sena forsi. Anke iktar, ħafna iktar. U ħallax impatt partikolari ġifieri dan il-post? Bħala impatt ma nistgħux ngħidu li ħallax impatt ta' barra minn hawn, però kienet naħseb l-ewwel lukanda f'dik il-parti ta' Malta. Illum il-ġurnata nsibu diversi lukandi fiċ-Ċirkewwa u anka fil-Marfa u anka fl-inħawi ta' dik il-parti ta' Malta. Però dik kienet l-ewwel forma ta' lukanda, prattikament l-ewwel darba li resqet turisti lejn dik iż-żona. Interessanti ħafna. Issa ħnaddu għal filmat qasir biex ikollna iktar idea ċara ta' kif tidher Wied Musa. Naraw flimkien.
Jiġifieri li niftakaru li kont ninżel ma' missieri fil-biċċa kbira sebtu l-ħadd, tifhem? Niftakar li faċċata tħares lejn il-palazz naħa tal-lemin. Hemm massa u għandu ħanut żgħar tal-kafè, kellu ħanut insomma mhux għandu, kellu ħanut żgħar tal-kafè. In-nannu kien joqgħodġa fih għax kien tidħol id-dajsa minn għawdex, hemmhekk hemm naqra ta' moll żgħir ma nafx hekk qatt mort hemmhekk, naħa tal-hemm naqra ta' moll. Missi kien jgħidli per eżempju kienu jmorru gbarat, missi kien jgħidli jmorru per eżempju gbarat li jkunu rappresentanti jew tar-Reġina Royal Family, jew tal-Armata, tal-Navy u Army, dak kienu jmorru nisim. Kienu jiġu għaw Malta jintaqgħu mal-membri parlamentari li dak iż-żmien kien taħt il-Gvern Ingliż, imma xorta kienu nies Malti. U kienu imorru jagħmlu xi lejl hemmhekk jew dik jintaqgħu hemmhekk għal xi ikla, għalhekk kienet jiġifieri nies sinjuruni kbar Maltin jew nkella uffiċjali tal-Ingliżi għoljien jew uffiċjali mibgħutin mir-Reġina biex jiġu jirrappreżentawha għal xi okkażjoni kienu jagħmlu joqgħdu hemmhekk u jagħmlu xi ikla hemm. Ta' fuq faċċata, it-triq ma kienx kif inillu, mill-triq qabel kienet baxxa u tinżel xi 4 tarġiet 5, mhux bħalma illum hemm għaddew nofs il-palazz meta għamlu triq ġdida. Kien hemm ħanut ieħor fuq il-lemin. Dak li kien parti mill-lukanda, għax il-lukanda dak iż-żmien kienet Silver Service dik il-lukanda, dak il-palazz. Jekk tfittex fl-istorja naħseb mur fil-biblioteka Maltija, issib li kienet lukanda Silver Service. Mużgur kien hawn tnejn bħala fil-Malta kollha, jiġifieri kien imorru barat Ingliżi jieklu hemm u barat Malti. Imma mbagħad ħaġa ġara, ma tafx inti biż-żmien għandu beda jixjieħ, Malta San Giuseppe mbagħad ħadu ssibu. ħadd iżjed, naf li kienu telquh ukoll. U għalli ma raġuni li kont smajt kelli tant trid spiża kbira illi ma felħux għalija. Jalla jirrestawraha ħaġa tibqa' sabiħa fl-istorja. Lura magħna fl-istudio u issa ħanitkellmu daqsxejn fuq l-istruttura tal-bini. Hemm xi affarijiet interessanti? Iva, l-fatt li kif għadna hija batterija ta' żmien il-Kavallieri u mbagħad ġiet miżjuda fuqha il-binja li akkomodat il-lukanda. Qed meta tngħidu lukanda iż-żmien li kienet lukanda fih di f'Malta ftit li xejn kien hawn lukandi, allura kienet importanti. U kienet post fej kif anka smajna fil-filmat, kienet post fej jmorru ċertu nies fiha din lukanda. Biż-żmien mbagħad kienet għaddiet fidejn is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawlu kienu jużawha il-patrijiet tal-Istitut ta' San Giuseppe ukoll. Astra. U kien hemm xi pjanijiet li tiġi rrestawrata fil-futur? Ne, sissa ma tantx jidher li kien hemm li hemm fi żgur huwa li l-istat li qiegħda fih għandha bżonn restawr immedjat u restawr aggressiv għax għandha ħafna ħsarat. Però ma jidirx li hemm xi pjanijiet fil-futur qarib għalija. Interessanti ħafna. Grazzi ħafna tal-li kont magħna, Mario. U grazzi lilkom tal-li segwejtuna għal dan il-programm. Narawkom darb'oħra.